8454 dan huwa l-ammont ta' pazjenti li ilhom jistennew aktar minn żmien stipulat sabiex isirilhom intervent kirurġiku jew operazzjoni fl-Isptar Mater Dei jew fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan ġie konfermat mill-Ministru responsabbli mill-pazjenti ta' pajjiżna kif ukoll li tal-Leminija ta' Robert Tabela Chris Fern meta fil-Parlament id-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg staqsiet x'inhu n-numru totali ta' pazjenti li fil-preżent qed jistennew sabiex jagħmlu intervent kirurġiku fil-Gżejjer Maltin. L-akbar ammont f'pazjenti li qed jistennew għall-intervent huwa fl-ortopedija 3582, segwit minn dawk il-pazjenti li għandhom bżonn intervent ġenerali 2949. Dawn huma kollha numru ta' pazjenti li għadhom maqbudin fil-waiting list tal-isptar. Interventi f'dak li għandu x'jaqsam mal-oftalmoloġija jiġifieri fuq problemi marbuta mal-għajnejn hemm 686 fil-waqt li tal-ENT 571 persuna li għadhom qed jistennew operazzjoni. Hemm sennija kbira wkoll fost it-tfal kif fil-pedjatrija hemm 288 pazjent jistennew illi jfisser madwar 570 ġenitur imħasseb bil-kundizzjoni ta' uliedu. Dawn in-numri kollha jammontaw għal aktar minn 8400 persuna ta' kull età li qed jistennew sabiex ifiequ eluf ta' Maltin u Għawċin illi għadhom ma jafux x'se jsir minnhom meta fin-nofs hemm is-saħħa tagħhom. Dan wara li fl-aħħar snin Robert Tabela nesa kompletament is-settur tas-saħħa u ma investix fl-isptarijiet fil-waqt illi ma ddejjaq xejn jagħti l-mijiet ta' miljuni ta' euro lil Stewart Healthcare minkejja illi kien konxju li d-deals illi kien daħal fihom il-gvern kienu fraudolenti.